Il-Europol aċċessat il-mobile phone ta' Jorgen Fenech is-sena li għaddiet. Fi kliem sempliċi kellhom jgħaddu xhur mill-arrest tiegħu f'Novembru tal-2019 qabel ġie aċċessat dan il-mobile. Dan ħarġ minn kontroeżami ta' espert tal-Europol hekk kif fil-qorti quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello komplet tinstema' l-kompilazzjoni ta' evidenza fil-konfront ta' Jorgen Fenech, akkużat b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. L-espert tal-Europol Julia Toma ikkonfermat li fl-aħħar xhieda tagħha kienet mitluba tagħmel investigazzjoni forensika immedjata ta' żewġ mobile phones. Wieħed ta' Jorgen Fenech u l-ieħor jidher li kien tal-kaptan tal-jott ta' Fenech. Dawn il-mobiles kienu eżaminati f'dik li tissejjaħ Faraday Room, kamra li tiżu l-apparat elettroniku minn frekwenzi oħra. Ix-xhud spjegat kif il-forensic image hija kopja tal-apparat oriġinali u meta tkun estratta l-informazzjoni wieħed ikun jista' jaħdem fuq il-forensic image u mhux fuq l-apparat oriġinali. Dan isir sabiex l-apparat jibqa' intatt. Toma ma kienx pożizzjoni li tgħid jekk l-apparat infetaħx qabel ma kien fil-kustodja tal-Europol. Hija qalt li wasal għandha iPhone Max li fih kien hemm SIM card, dan kien fuq flight mode u kellu passcode ta' 6 numri. It-tieni mobile phone kien ukoll fuq flight mode. Meta sar il-proċess ta' unlocking, Toma qalt li kienet waħedha fil-Faraday Room. Mix-xhieda ħarġ ukoll kif uffiċjal tal-Pulizija kien inkarigat li analizza filmati illi juru id-dajsa Maja tidħol fil-port u s-sorġi fejn it-tinda tal-patata fil-Marsa. Maja hija d-dajsa li kien fuqha George De Giorgio meta ġab il-bomba li biha nqatlet Daphne Caruana Galizia. L-avukat Jason Azzoppardi qed jidher għall-familja Caruana Galizia f'waqt li għal Jorgen Fenech deru l-avukati Gianluca Caruana Carn u Charles Merċieqa. Is-seduta kienet aġġornata għas-27 ta' Lulju fl-10 filgħodu.